Viktor Dragomanski mix li bilt il-doppju ta' Christian Pandolfino u Ivor Maciejowski f'Awwissu tal-2020 f'Taslima baqa' jinżamm arrestat wara li ġiet miċħuda it-talba tiegħu għal ħelsien mill-arrest. L-imħallef Aron Farrugia ċaħad din it-talba wara li Dragomanski ma sodisfax il-kondizzjonijiet biex jinħeles mill-arrest. Dragomanski ċaħad li kellu x'jaqsam fil-qtil kif ukoll f'akkużi oħra ta' serq, possess ta' arma mingħajr liċenzja u serq ta' karozzi u pjanċi tal-karozzi. Jekk jinsab ħati di dawn l-akkużi huwa jista' jeħel omru l-ħabs. L-akkużat kien ġie identifikat minn filmati tal-kamras tas-sigurtà u ħireġ mill-post fejn fih seħħ id-delitt. Huwa kien ġie arrestat il-Gżira wara li kien prova jaħrab mill-pulizija. Il-qorti qalet li mhux konvinta li jekk jingħata l-ħelsien mill-arrest, l-imputat jimxi mal-kundizzjonijiet imposti fuqu u qablet mal-Avukat Ġenerali li hemm risku kbir li jaħrab minn Malta. Għaldaqstant ċaħdet it-talba għal ħelsien mill-arrest. Raġel li bordni tal-qorti ismu ma jistax jixxandar ammetta li f'żewġ okkażjonijiet differenti għamel użu minn apparat elettroniku biex jisraq minn banek tal-luttu ġewwa l-Qawra u Buġibba. F'kull serqa huwa seraq aktar minn 2300 euro. L-imputat wieġeb ħati għall-akkużi miġjuba kontrih. Il-prosekuzzjoni mmexxija mill-Ispettur George Frendo spjega kif l-akkużat mar min jeddu l-assa tal-pulizija u ammetta li għamel żball u approvda wkoll informazzjoni ta' x'kien għamel. L-imputat għal kif huwa lest jagħmel programm ta' riabilitazzjoni għaliex għandu problema tal-vizzju tal-lob u wieħed li jrot lura l-ammont dovut lill-vittma. Il-qorti preżeduta mill-Maġistrat Dr. Monika Vella konsidrat li dan huwa każ partikolari għaliex l-akkużat mar min jeddu l-assa u kolobora b'mod sħiħ mal-uffiċjali tal-pulizija. Il-qorti kkundannat lill-imputat sentejn ħabs sospiżi għal 4 snin. Hija poġġiet ukoll lill-imputat ta' programm ta' riabilitazzjoni ta' 3 snin minħabba l-problema għal vizzju tal-lob.